Il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea ma laħqux ftehim dwar kif għandhom ikunu mqassma 40,000 immigrant li se jkunu rilokati mill-Italja u l-Greċja. Dan waqt laqgħa formali tal-Ministri tal-Intern Ewropej fil-Lussemburgu. Bekk it-data ta' meta dawn għandhom jilħqu ftehim kienet estiża għall-20 ta' Lulju. Ikkuntattjat fil-Lussemburgu l-Ministru Carmelo Abela spjega kif il-pajjiżi urew impenn li ma kienx biżżejjed. Meta il-pajjiżi taw il-pledġ tagħhom ta' kemm se jieħdu immigranti minn l-Italja u l-Greċja bħala relokazzjoni, il-numru ma laħħaqx dak li kien mistenni 40,000. Qed ikun it-tamat li sal-20 ta' Lulju il-pajjiżi jerġgħu jikkunsidraw il-pożizzjoni tagħhom u bekk il-mekkaniżmu jibda jiddaħħal bil-mod. Sabu viċin għalkemm fadal ftit eluf biex ħanajtek nilħu dan numru ta' 40,000, allura li ġara huwa li l-laqgħa l-bieraħ intemmet biex imbagħad intaqgħu fl-20 ta' Lulju ħalli l-pajjiżi jikkunsidraw anki il-pożizzjoni tagħhom dwar in-numri. Il-Kummissarju Ewropew responsabbli mill-immigrazzjoni Dimitris Avramopoulos qal li tul din il-laqgħa sar progress iżda tfadal xogħol xi jsir biex jibda jitħaddem dan il-mekkaniżmu.